F'tem ta' ġimgħa pajjiżna nara żieda ta' 843 każ ġdid ta' COVID-19 bit-tixrid tal-pandemija jissokta b'mod qawwi. Dan wara li tħabbar li fl-aħħar 24 siegħa fil-Gżejjer Maltin ġew irreġistrati 102 każi ġodda ta' COVID-19 bil-każi attivi ammontaw għal 1979. Dan kif il-vittmi f'pajjiżna komplow jiżdiedu wara illum il-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li tilfu ħajjithom 3 persuni oħra. L-ammont ta' vittmi jitla għal 81. Fl-ewwel każ, anzjan ta' 79 sena li kien ikkonfermat pożittiv fl-ewwel ta' Novembru tilef ħajtu tul il-jum tal-Ħadd. F'tieni każ, raġel ta' 87 sena li kien ikkonfermat pożittiv fit-3 ta' Novembru tilef ħajtu illum fl-Isptar Mater Dei. Fit-tielet każ, anzjan ta' 75 sena li kien ikkonfermat pożittiv fis-6 ta' Novembru miet aktar kmin illum fl-Isptar Mater Dei ukoll. Minn Marzu sissa, it-total ta' każi pożittivi ta' coronavirus tela l 7460 bejn il-Ħadd u 82 persuna sabiex it-total ta' persuni mfejqa żdied għal 5185. Mill-102 każi li tħabbru tul il-jum tal-Ħadd, 9 każi kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv preċedentement, 12 każ minn fuq il-post tax-xogħol, 4 każi li kellhom kuntatt dirett ma' persuni pożittivi u każ minn attività soċjali. Dan ifisser illi 75 persuna ma kellhomx idea minn fejn jew mingħand min ġew infettati bil-virus. Għaldaqstant, iċ-ċifri qed jindikaw illi t-tixrid sporadiku kif ukoll fil-postijiet tax-xogħol għadu wieħed għoli ħafna. Kien għalhekk illi fl-aħħar konferenza tal-aħbarijiet, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci appellat biex l-impjegati fejn hu possibbli jaħdmu fuq bażi ta' teleworking. Ċek ħajkollna inqas nies li jiġu affettwati, inqas nies li jimirdu mankanti għalik bħala employer, ħajkollok inqas nies li jkollhom bżonn imbagħad jħorġu fuq sick minħabba li jkunu morda huma u li jistgħu wkoll ikollok nies li jkunu f'kuntatt ma' dak il-persuna li konna npoġġuhom f'kwarantina. Intant kollox jindika illi l-poplu Malti wawċi jista' biss isib is-serħan il-moħħ meta f'Malta jasal il-vaċċin li fl-aħħar jiem ġie konfermat mill-Ministru tas-Saħħa Chris Fern li mhux ser kun qed jasal f'Jannar kif kien qal il-Prim Ministru illi għalih kollox jinsab taħt kontroll. Żammejna fost oħrajn ukoll il-pandemija mill-aspett mediku taħt kontroll. Il-verità hi illi il-każi ta' COVID-19 f'pajjiżna qed jiżdiedu u l-lista ta' stennija li testjar fl-swabbing centers kull ma jmur ukoll qed tiżdied.